Stakeholders fl-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna laqgħu bl-aktar mod pożittiv l-aħbar li Malta se jkollha titjiriet diretti mill-ajruport John F. Kennedy fi New York l-Istati Uniti tal-Amerika bħala qabża bla preċedent fil-livell nazzjonali. L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti, l-MHRA, laqat l-aħbar mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Burch dwar il-ftehim milħuq mat-tieni l-akbar linja Amerikana, id-Delta Airlines. Fi stqarrija, iddiskriviet dawn it-titjiriet li se jibdew minn Ġunju tas-sena d-dieħla bħala game changer għall-industrija lokali. Għax se jiftħu ħafna opportunitajiet ġodda għal turisti tal-ola livell minn wieħed mill-akbar swieq internazzjonali. Minn barrek, l-MHRA tenniet li dan il-pass kien neċessità għax se jkompli jagħmel lil Malta kompetenti ħdejn pajjiżi oħrajn li huma ferm akbar fid-daqs. L-MHRA innotat kif turisti li ġejjin mill-Amerika huma magħrufin li jsifru aktar fit-tul u anke kapaċi jonfqu iżjed. Għaldaqstant saħqet li dan kollu se jagħti spinta qawwija lil pajjiżna anke bħala destinazzjoni għal konferenzi u l-esebizzjonijiet. Ir-realtà hija li s-suq Amerikan huwa suq inkredibbli, suq tajjeb ħafna, nies illi huma rinomati illi jonfqu ħafna u allura huwa importantissimu għal suq tat-turiżmu Malti li jkollna direct flight. L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex, il-GTA, ukoll laqad mod pożittiv din l-aħbar. Fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni Awċija qalet kif dan il-pass u wieħed sinifikanti biex Malta tkompli tkun aktar konnessa mal-bqija tad-dinja. B'dak imħabbar mill-Gvern fl-aħħar ħin se jkompli jsaħħaħ l-industrija turistika li fl-aħħar snin ukoll rat tkabbir bla preċedent. Il-GTA innotat ukoll kif it-tliet titjiriet fil-ġimgħa lejn l-Amerika huma konformi mal-Viżjoni Nazzjonali fil-Viżjoni Malta 2050 u l-Istrateġiji Maltija għat-Turiżmu sal-2030 li t-tnejn jenfasizzaw dwar l-importanza ta' aktar turiżmu ta' kwalità f'pajjiżna. L-Assoċjazzjoni qalqet tirringrazzja lid-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Burch, l-MTA u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li ħadmu flimkien biex dan il-pass storiku seta' jkun possibbli. Hija wkoll opportunità li jekk il-Gżira ta' Għawdex irridu nkomplu nipproġettawha bħala destinazzjoni kif hemm maħsub fl-istrateġija tat-turiżmu kif ukoll fl-Envision 2050 li tkun destinazzjoni ta' kwalità. Dawn huma tip ta' swieq li rridu nattiraw sabiex ikollna turist anke ta' kwalità. Il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji wkoll reaġixxiet b'mod pożittiv bħala avvanz kbir f'wieħed mill-akbar swieq fid-dinja waqt li se jservi ta' benefiċċju kemm għal dawk li jixuq jivvjaġġaw għal btajjel tagħhom iżda wkoll għal dawk fin-negozju. Fi stqarrija, ifaħret ferm il-ħidma tad-Deputat Prim Ministru Ian Burch, l-MTA u qatt ta' stakeholders oħrajn li ħadmu qatih biex Malta tkun aktar konnessa. Tenniet li dak imħabbar u parti mill-bidu ta' katina ta' suċċess f'waħda mill-aktar niċċeċ li jdawru l-ekonomija tal-pajjiż. Se żdied il-prodott tagħna f'livellu li dik li ngħidulu aħna il-higher value chain. L-idea hija li l-prodott turistiku tagħna niqgħu nolluh billi jkollna mix ta' airlines li huma anke ta' valjur miżjud iktar għoli. Iżżid l-ispend għat-turisti jiġu Malta imma mhux għat-turisti biss anke għal dawk li jridu jiġu jagħmlu negozju Malta minn barra l-Ewropa.